Dak li jkunu għaddejjin minn vjolenza domestika m'għandhomx jibżgħu jitkellmu. L-għajnuna se tkun hemm għalihom kull ħin. Numru ta' qdiet mhux governattivi ingħaqdu flimkien biex iniedu s-servizz tal-Violet Support Online, fejn numru ta' professjonisti se jkun qed joffru għajnuna 24 siegħa kuljum għan-nies li jsofru vjolenza domestika għabbażi tal-ġeneru. Kif ir-riċerkatriċi Janice Formosa ppreżentat ir-riżultat li ħareġ minn studju li sar dwar sitwazzjoni tal-vjolenza għabbażi tal-ġeneru, inħass iktar il-bżonn li jkun varat dan is-servizz għall-pubbliku. Jidher li f'Malta qatt m'hawnx biżżejjed għarfien dwar il-vjolenza domestika fuq il-post tax-xogħol għabbażi tal-ġeneru. Minħabba l-fatt li din il-vjolenza qed tiżdied dejjem aktar, hemm bżonn ta' aktar support għal dawn il-vittmi. Waqt it-tnedija ta' dan is-servizz, Marcelline Nawdi tkellmet dwar kors online immirat lejn persuni li jaħdmu fir-riżorsi umani. Dan sabiex ikollhom aktar għarfien dwar vjolenza domestika li tista' sseħħ fuq il-post tax-xogħol. L-ewwel jaf ikun hemm dejjem vjolenza fil-post tax-xogħol illi jibda u jispiċċa fil-post tax-xogħol, bħal pereżempju sexual harassment fuq il-post tax-xogħol. Però jaf ikun hemm ukoll illi persuni illi qegħdin jgħaddu minn abbuż pereżempju id-dar, vjolenza domestika, pereżempju, dawk jiġu fuq ix-xogħol u magħhom iġibu il-problemi, l-ansjetà forsi. Fid-dawl ta' dan, Marcelline Nawdi tisqar li l-vjolenza domestika taf twassal għal telf ta' impjeg ta' persuni li huma kruċjali għal post tax-xogħol fejn jaħdmu. Jekk inti għandek persuni illi huma għaddejjin minn abbuż, il-produttività tagħhom ħatonqos. U mhux hekk biss, jekk huwa vjolenza jew abbuż li qed isir fuq il-post tax-xogħol minn nies tal-post tax-xogħol, taf titlef impjegati li huma tajbin, bata jkollok terġa' tibda mill-bidu. Għalhekk dan il-kors huwa ferm essenzjali sabiex jitnaqqas dan l-abbuż. Allura huwa importanti l-ewwel li nindunaw bih, li nafu x'tip ta' abbuż jista' jkun li jkun għaddej. Li nindunaw, nafu kif nindunaw bih, kif nidentifikaw illi għaddej xi ħaġa, u li nistgħu ngħinu il dawk illi huma għaddejjin minn dawk l-affarijiet kemm għalihom bħala nies u xek bħala persuni, imma anki għal kumpanija. Min-naħa tagħha Claudia Taylor East f'isem SOS Malta spjegat kemm huwa kruċjali li jkun hawn aktar għarfien u għajnuna dwar din it-tip ta' vjolenza. Għalhekk inferm importanti li jkun hemm partnership bejn is-settur pubbliku, is-settur tan-negozju u s-soċjetà ċivili. Din hija prattika li naħseb irridu nkabru li t-tliet setturi jaħdmu flimkien biex il-policies u anke l-istrutturi nsaħħuhom u l-vittmi naraw li għandhom is-servizzi li jixirqilhom. U bħala vittmi u anke bħala survivors irid ikun hemm l-istrutturi u l-policies u zero tolerance ta' dil-prattika abbużiva li sfortunatament qiegħda fis-soċjetà tagħna.